Baqgħu ma nġabrux u ilhom hemm xhur. Dawn kienu wħud mill-messaġġi li rċieva Net News wara li għadd ta' Boros Sofor li jinsabu mormija fl-inħawi ta' Swatar f'Birkirkara baqgħu ma nġabrux u tħallew qalb il-wera u skuk ta' din iż-żona. Kien fit-12 ta' Jannar li għadda meta Net News żvela l-istorja ta' dawn il-boros li evidentament fihom hemm skart perikolus kif jindikaw is-sinjali fuq kull borża. Meta konna żvelajna dell-istorja konna batna korrispondenza l-awtoritajiet konċernati, iżda l-unika darba li rċevejna email lura kienet biex jinformawna nibatu email lil persuna oħra li għandha l-awtorità fuq materji bħal dawn. Iżda meta minna hekk xorta bqajna bla tweġiba. Aħna konna saqsejna x'investigazzjonijiet qed isiru għaliex għadhom ma nġabrux u x'fihom dawn il-boros. Saqsejna wkoll x'inhi s-sitwazzjoni preżentament fl-inċineratur tal-Isptar Mater Dei bid-domandi kollha jibqgħu mhux imwieġba. Nies esperti li tkellmu magħna u li raw dawn il-boros għaluna li s-sinjal ta' skart perikolus jikkonferma s-suspett li dawn il-boros fihom materjal u skart tal-isptarijiet jew ta' klinika. Bl-istess nies jgħidulna li anki raw minn taħt il-boros għad ta' siringi, inkwanti u testijiet tal-swab test. Sa issa mhux magħrufx wassal biex dawn il-Boros Sofor jiġu mormija b'dan il-mod. Iżda persuni mitħla tal-qasam tas-saħħa jikkonfermaw ma' Net News li dawn il-boros żgur mhux posthom li jkunu mormija f'post pubbliku u wisq aktar li jkunu mormija b'dan il-mod. L-istess persuni li tkellmu magħna għaluna li la fil-boros hemm materjal perikolus, dan ifisser li dak li hemm fil-borża għandu jkun maħruq jew mormi b'metodi differenti u mhux tas-soltu.